ma tiflaħx fil-preċett. Fostkom hawn xi tfal li rċevew l-ewwel tqarbina. Għamlu l-preċett. Mhix ħaġa kbira li f'din il-festa jkun hemm tifla jew tifel li ma jkunux jifilħu dakinhar li tkun ser issir l-ewwel tqarbina fil-parroċċa fejn joqogħdu. Ikollhom jibqgħu ġewwa filwaqt li sħabhom jieħdu sehem fil-festa tal-preċett li tant ikunu ilhom jistennew. Meta jiġri hekk, it-tifla jew it-tifel jagħmlu l-preċett f'xi ġurnata oħra meta ikun għaddielhom. Hekk ġrala ċkejkna Kersti, fil-preċett li sar f'Mejju, Kersti ma kinitx tiflaħ. Il-kappillan u t-teacher tad-dutrina marru jaraw għad-dar għax bdiet tibki li tilfet il-festa. Il-kappillan qalilha biex il-ħadd ta' wara tiġi l-Knisja bil-libsa tal-preċett ħalli imdawra mit-tfal sħaba tirċievi l-ewwel tqarbina. Wassal il-ħadd ta' wara. Kersti kienet quddiem nett fil-Knisja mal-mama u l-papa tagħha. Għall-qudiesa ġew it-tfal ta' klassi tad-dutrina li kienu għamlu l-ewwel tqarbina l-ħadd ta' qabel. Imma dawn ma ġewx bil-libsa tal-preċett. Ġew ukoll it-tfal tal-klassi tal-iskola u t-teacher kienet hemm ukoll. Kersti tant ħadet pjaċir bil-qudiesa l-aktar bil-kant sabiħ li kien hemm. Kantaw l-istess tfal li kantaw fil-preċett ta' sħaba u Kersti qrat talba sabiħa waqt il-qudiesa. Meta spiċċat il-qudiesa u Kersti marret lura d-dar, hija qalet hekk lill-mama tagħha: "Mama, jien ma rridx li jkolli parti sabiħ, imma li jkolli qudiesa oħra sabiħa bħalma kelli." It-tagħlima tal-istorja. Kemm kienet brava Kersti. Għalija l-aqwa ħaġa fil-preċett ma kinitx il-parti, il-videos u r-ritratti imma l-gost li toqgħod dejn Ġesu. Għalkemm żgħira Kersti ndunat li ħadd ma jagħmilha ferħana daqskemm jagħmilna ferħanin Ġesu. L-aktar meta jiġi ġofina fl-Ewkaristija. Kemm hi ħaġa sabiħa li tfal li jirċievu l-ewwel tqarbina jibqgħu imorru l-Knisja biex jisimgħu l-quddies u jitqarbnu. Inkella għalxejn tkun saret il-festa tal-preċett. U kemm jieħu pjaċir Ġesu meta jara li l-familja qed tgħidlu thank you ta' kemm iħobbna.